Fażej! Għandek xaġla. Aħna vera bil-flexibil hours, minti contortionist hours għandek 3 sigħat tard jgħat. Il-bera ħaffiċ ta' fax namel. Neġħara? Ent kif enti? Xej ma sew dal laqqas. Mux ħossok sew. Allora ġejta hawnhekk, qabba tidħol għamel it-test walla ħatara tiċmur tagħmel it-test. Testu. X'testu? Ejla tħambaq inħanqet xażlejn. Xażlej minni? Xażlejn, il-profs xażlejn tan-nokli. Charmaine, il-profs, Charmaine. Għarem u għotem ħanżan sekin ġil-mistoqsijiet. Kellek xie kontatt ma xħad bil-virus dal-ħar 24 sija fażej. Sejn naf, mela dak konta flandu l-virus xaħat. Deni kellek? Le, mandiġ deni. Użgur mux jela bulentera. U diareja? Laqqas. Mux għet jela bulentera. Aj, Bart, tħoss? Bart jabdi xot. Bart jaqbadni jen, nara dak il-pasta zata kemm intikraħ. Sola, għandek sola? Għanek ċekjera. Majja. Sola. Le, mandiġ sola. U Gruzmej, kif ma Gruzmej? Xej ma dija ħasra, nka ħagġa li għandi isni mux għatin xom, dak kollox. Mex xo. Dija fżatna xazlejn li dak sintomu ta' ejja naqra law ħanu ċekjaw naqra. Ejja law. Smajta? Użgur li smajta. Għed il-xomma? Il-ħansi. Tara mala mandek xej fazi, jek għandek xi dubju biex t-ċekja fazi tħol online. Għom kalla nista nirranġalkom xi ħaġa jien. Fazi!